Il-ġudizzju tal-maġġoranza li raw l-ewwel dibattitu bejn il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u l-Prim Ministru mexxej Soċjalista Joseph Muscat u li Adrian Delija rebaħ dan id-dibattitu konvinċa ferm iżjed milli jagħmel il-Prim Ministru. Fuq il-medja soċjali kif ukoll fl-analiżi ta' diversi opinjonisti, Adrian Delija der kalm, kompost u deċiżiv, waqt li l-Prim Ministru ma kienx iffukatu spiċċa daru mal-ħajt ma' kull battuta politika li jagħmel Adrian Delija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għal-bosta drabi, evidentament, dawru mal-ħajt u allura jirrikorri għal-ċinizmu, ħassu skomdu billi jwieġeb mod kredibli u konkret għal-argumenti dwar il-pilastri li jiffurmaw l-soċjetà Maltija kemm fuq livell ta' ħajja ta' kuljum, kemm fuq livell ta' kif tissawar l-ekonomija u anke fuq livell ta' viżjoni għal-qudiem. Nhar il-ħamis filgħaxija fuq l-istazzjon tal-Istat ħassu imbarazzat bl-argumenti konvinċenti u wieħed wara l-ieħor miġjuba mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li minkejja li kien qed jaffaċċja fuq it-televiżjoni lill Prim Ministru għall-ewwel darba der komdu, preparat, sod, deċiżiv u ċar fl-argumenti tiegħu. Kontrastanti kienu l-modi ta' argumenti miġjuba miż-żewġ mexxejja. Il-Prim Ministru jipprova jiddefendi l-operat tiegħu tal-Gvern u xi drabi saħansitra jammetti li saru żbalji minnu mill-Gvern fit-twettiq tal-politika. Il-kap tal-Oppożizzjoni wassal messaġġ frisk xi drabi wkoll ta' preokkupazzjoni li fih irrifletta dak li qed jisma' mingħand in-nies fil-ħajja ta' kuljum.